Implantable Loop Recorder, monitor żgħir li jitpoġġa fil-pazjent rikoverat fit-taqsima tal-qalb fi proċedura sempliċi li ssir fi kwarta taħt l-oppju lokali. Però sissa l-pazjenti Awċin kien ifisser li kellhom imorru Malta għal din il-proċedura fl-Isptar Mater Dei. Issa din il-proċedura bdiet issir ukoll fl-Isptar Ġenerali ta' Għawdex. Dan fost ħafna aktar servizzi li d-Dipartiment tal-Kardjoloġija qed joffri fl-Isptar ta' Għawdex, inkluż kliniċi tal-kardjoloġija ġenerali, ħafna proċeduri diagnostiċi li jfissru li l-pazjenti residenti f'Għawdex issa jistgħu jinqdew f'Għawdex għal kura ġenerali tal-qalb li fil-parti l-kbira tagħhom issa jingħataw f'Għawdex ukoll. Noffru lill-individwi li jkollhom ħassażinjat li nissuspettaw ikunu ġejjin minn ritmi abnormali fil-qalb. Jew inkella ġieli għal kondizzjonijiet li jagħtu palpitations li ma nkunux qbadnihom fuq ECGs u holters normali, jew anke f'każijiet fejn nissuspettaw strokes ikunu ġejjin minn atrial fibrillation. Id-Dipartiment tal-Kardjoloġija fl-Isptar Ġenerali ta' Għawdex bejn Marzu tas-sena l-oħra u Marzu din is-sena rafti tanqas minn 6,000 persuna għal diversi servizzi li joffri. Nagħmlu ħafna servizzi oħrajn bħalma stress tests, echocardiography, inkluż echocardiography speċjalizzat fejn jidħol stress echo, pediatrics echoes. F'sena l-oħra biex intik daqsxejn numru għamilna iktar minn 1200 echo bħala total. Issa li għall-ewwel darba twettqet b'suċċess il-proċedura tal-implant tal-loop recorder, il-pazjenti Awċin naqsu l-iskareġġ li jridu jiġu Malta bid-Dipartiment tal-Kardjoloġija fl-Isptar Ġenerali ta' Għawdex qed ikompli jfittex modi kif jespandi s-servizzi li joffri.